Numru ta' studenti ġew ippremjati mill-Kummissjoni għall-Vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika wara li ħadu sehem f'kompetizzjoni li saret matul is-16-il jum ta' attiviżmu kontra il-vjolenza domestika. Din il-kampanja nazzjonali tinkludi studenti kemm tal-primarja kif ukoll tas-sekondarja u għandalan li n-nies ikunu jafu aktar dwar il-vjolenza domestika fid-diversi forom tagħha. Preżenti għaċ-ċerimonja kien hemm is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg li qalet l-inizjattivi bħal dawn isawru fl-istudenti valuri sodi. L-edukazzjoni hija kruċjali sabiex inkunu nistgħu nwasslu il-messaġġ tal-Kummissjoni għabbażi għall-vjolenza tal-ġeneru u l-vjolenza domestika li l-abbuż qatt mhu ttollerat fl-ebda ċirkostanza. U llum ma' dawn iż-żgħażagħ li pparteċipaw f'kompetizzjoni kreattiva irnexxilna ngħaddu dan il-messaġġ fejn urejna lill-ġenerazzjoni li jmiss illi kulħadd għandu bżonn l-imħabba u r-rispett f'ħajtu. Min-naħa tagħha l-Kummissarju dwar il-vjolenza abbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika Audrey Frigieri qalet li wieħed mix-xogħlijiet importanti tal-Kummissjoni huwa li teduka lis-soċjetà. Bħala Kommissjoni aħna kuntenti ħafna li tajna dal-ispazju kreattiv li tfal u żgħażagħ tagħna biex jesprimu lilhom infushom dwar temi li normalment forsi jinħassu li huma koroħ jew diffiċli fil-fattuma, imma aħna stidinnihom li jesprimu ruhom dwar il-ħbiberija u l-imħabba għax huwa proprju fin-nuqqas tagħhom li joħorġu affarijiet li ma nixtiequx fir-relazzjonijiet tagħna bħal l-abbuż u l-vjolenza.